nal-ħlas tal-fid wa jsir. O jifrah, jifrah Yisrael, dal-waqt taraħ l-Emmanuel. Ja dawl ħanin li timla l-moħ bid-dawl divin u twarrab l-emmidlam għarriq nijaħ bil-wiċ tal-kbir ħalli. O jifrah, jifrah Yisrael, dal-waqt taraħ l-Emmanuel. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa it-tajba. Bħalma tafu mis-17 ta' Diċembru nibdew it-tieni parti tal-Avvent imqaddes. Mela mill-ewwel ħadd tal-Avvent sas-16 ta' Diċembru il-Knisja tenna nifqgħu fuq it-tieni miġja, nitħejjew għat-tieni miġja tal-Mulej. Però mis-17 issa nibdew nitħejjew biex niċċelebraw it-twelid ta' Ġesu fostna. Għalkemm għalina tidher ġrajja fil-passat, imma għal Alla li Alla m'għandux żmien, it-twelid ta' Ġesu iseħħ issa fostna, irid iseħħ f'qalbna, irid iseħħ ġo fina. Ejjew għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija mqazza billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lil Mulej. Iben Alla li twelidt minn verġni u sirt ħuna Mulej ħniena. Iben il-bniedem li taftader in-natura dajfa tagħna l-bnedmejn, Kristu ħniena. Iben il-kbir tal-Missier li ssalva lil ħutek u twassalhom fis-sema, Mulej ħniena. Iħenn għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa ruħ oħtina Margaret Mallija. Nitolbu. Nitolbuku Alla li tista' kollox biex aħna li ilna ħafna mtaqla u mjassra bil-madma ta' dnub naqilgħu il-ħelsien bit-twelid ġdejd ta' ibnek il qegħdin nistennew, Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Araw qatt jasal żmien oraklu tal-Mulej, meta nqajjem lil David rimja ġusta, li jsaltan ta' sultan u jmexxi bil-għaqal u jagħmel is-sewwa u l-ħaq fil-pajjiż. Fi żmienu Ġuda jkun salf u Iżrael jagħmar fi żgur. U dan hu l-isem li sejħulu il-Mulej is-sewwa tagħna. Għalhekk arawhom ġejjin jiem oraklu tal-Mulej, meta ma jgħidux iżjed daqskemm hu ħaj il-Mulej li tella u li tiżrael mill-art tal-Eġittu. Imma daqskemm hu ħaj il-Mulej li tella u li ħareġ in-nisel tad-dar Iżrael mill-art tat-tramuntana u mill-artijiet kollha li fihom xerridhom. Imbagħad jistgħu jagħmlu farthom. Il-kelma tal-Mulej. Tħaddar fihmu l-ġustizzja u slim.
O Alla għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Tħaddar f'jiemu l-ġustizzja u slim. Għaxu jeħles lill-fqir li sejjaħlu u l-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħen għad-dajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Tħaddar f'jiemu l-ġustizzja u slim. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael li waħdu jagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb. Imbirek Alla dejjem ismu msebbaħ, timtela l-art kollha b'sebħu, Amen, Amen. Tħaddar f'jiemu l-ġustizzja u slim, inqumu bil-wifqa. U mexxej tad-dar ta' Izrael li tajt il-liġi lil Mosè fuq is-Sinaj, ejja ifdina bil-qawwa ta' driek. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Mattew. It-tnissejl ta' Ġesu il-Messija sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien saret bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u ma rridx ixandara quddiem kulħadd għamel il-ħsieb li jibata bil-moħħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi, bin David, xejn la tibża tieħu għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fija ġej mill-Ispiritu Santu. Isa jkollha iben u inti semmih Ġesu għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn nobietom. Dan kollu ġara biex iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: Ara, ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Immanuel li bil-sinna jfisser Alla magħna. Ġuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u ħa lil martu għandu. Il-kelma tal-mulej it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nobietna. Fil-ħajja tagħna eżisħuti nisimgħu ħafna messaġġi, ħafna vuċijiet, ħafna kliem. Anzi, nistgħu ngħidu ninsabu bombardjati mill-medja u xekk mill-komunikazzjoni soċjali, Facebook, il-ħin kollu nirċievu l-messaġġi u kma noqogħdux attenti nispiċċaw jisna għandna allerġija u nitfgħu kollox f'miżin wieħed ħanejdu hekk u nitilfu iż-sbuħija tal-messaġġ tal-kelma tal-Alla. Ma nafx tajtux każ din is-silta mill-Evanġelju hija fost l-isbaħ tal-Iskrittura mqazza kollha kemm hija żħutita. San Mattew jikteb l-Evanġelju tiegħu lil-Lowt. Ma ninsewx, San Mattew huwa wieħed mill-apostli tal-mulej li Ġesu sejjaħlu kien pubblikan, jiġbor it-taxxi għar-Rumani jiġifieri sejjaħlu Ġesu u jikteb l-Evanġelju tiegħu lill-insara li kienu ġejjin mir-reliġjon Ludija, mill-fidi Ludija. U allura ninnotaw li San Mattew jikkwota ħafna t-Testament il-Qadim. U meta jagħmel il-ġenealoġija ta' Ġesu dik li qrajna l-bieraħ dak il-ħafna ismijiet, jurina li min-naħa ta' Ġuseppi, Luqa mbagħad anke min-naħa ta' Marija, u xekk, mela kif kien imħabbar ir-razza ta' Ġuseppi ġejja minn Abraham,
u mis-Sultan David, kif kien imħabbar li l-Messija kellu jitwielet mir-razza tas-Sultan David. U issa llum qed joffrilna dan il-mument tant sabiħ. Qed jgħidilna li t-tnissil ta' Ġesu Kristu kif sar. Ma sarx kif issir kull tarbija oħra, imma wara li Giuseppe Marija tarsu qabel ma marru joqogħdu flimkien, u x'hekk kien ikun hemm żmien minn meta jitarsu Marija kien għadha tfajla, u x'hekk. Giuseppe jinduna li Marija hija tqila. Issa hawnhekk hawn diskussjoni kbira bejn it-teoloġi. Marija qaltlu li derrilu l-anġlu, qaltlu l-messaġġ tal-anġlu jew le. Hemm ħafna opinjonijiet, jiena nemmen li qaltlu. Ma naħsibx kienu jżommu sigreti flimkien, qaltlu x'ġara, u allura kif iridu nifhmuh tal-Vanġelu? Giuseppe x'ġralu? Qatt ma kien Giuseppe sejjer u x'hekk jikxef jakkuża lil Marija, ma nemmenx li kien possibbli dan jiena. Infatti, huwa ħaseb li jibata mhux għax issuspetta ħażin fija, Giuseppe kien jaf xi tfajla għandu, imma x'issuspetta x'kellu x'jaqsamu quddiem dal-misteru tant kbir. Giuseppe bin David jgħidu l-anġlu, xejn la tibża tieħu għandek lil Marija b'martek għax dak li tnissel fija ġej mill-Ispirtu Santu. Jiġifieri hemm dal-misteru kbir qed iseħħ fija. U mbagħad jispjegalu l-missjoni tiegħu. Isa jkollha iben, jiġifieri Isa jkollha iben mingħajr ma jkollok x'taqsam magħha int. Però int issemmih Ġesu u kien id-dritt tal-missier li jagħti l-isem lit-tarbija Ġesuti. Allura Giuseppe fehem li hu kien se jkun il-missier putattiv, adottiv jekk tridu ta' Ġesu. Quddiem għajnejn id-dinja se jidher bħala missieru. U int issemmih Ġesu għax hu jisalva l-poplu tiegħu minn nobietom. Dik hija t-tifsira tal-isem ta' Ġesu, dak li jisalva il-poplu tiegħu minn nobietom. Dan kollu ġar isimgħu Mattew. Irid juri l-irlotu lienna li l-Iskrittura kollha qed issa twassalna għal Messija, dak li għandu jkun imwielet. U x'hekk, ara ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Immanuel, li bil-sinna jfisser Alla magħna. Giuseppe meta qam, kemm sabiħa din l-aħħar sentenza Ġesuti. Għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u ħali l-martu għandu. Hemm figura isbaħ minn ta' Giuseppe bħala modell għalina l-irġiel, mhux għall-irġiel biss, hemm iżjed u iżjed. Giuseppe dan ir-raġel ġust, dik il-kelma ġust ma tantx insibu applikata għal nies fl-Iskrittura ta' Allu għal ġust. Infatti ġust nistgħu ngħidu equals għaddejs. Giuseppe ir-raġel għaddejs, ir-raġel li jibża minn Alla. Għandu fih il-biża tal-Alla, mhux jibża minnu bħal meta tibża minn xi ħaġa tal-biża ta'. Jibża minn Alla jfisser li ħallu l-ewwel qabel kollox u kulħadd. Anke qabel l-interessi tiegħu, qabel dak li jixtiequ. Infatti Giuseppe f'ħajtu ma jridx jagħmel dak li jridu, irid jagħmel ir-rida tal-lek tfisser dik l-aħħar sentenza. San George Preka jiġbor inna f'talba sempliċi qasira imma qawwija ħafna. San George Preka kien idur lejn Alla u jgħidlu mulej dak li trid int irridu jien u dak li ma tridx int ma rridux jien. Kemm għandna bżonn ngħiduha ta' sikwid din biex insiru nixbħu lil Giuseppe, ir-raġel ġust li f'ħajtu sar kollox ir-rida tal-Alla, sar kollox fih seħħet għal kollox ir-rida tal-Alla. Jalla aħna wkoll Ġesuti nifhmu ir-rida tal-Alla. Ġesuti kultant nistgħu naħsbu allura jiena isni nitlef ir-ridni ta' ħajti. Iva, tafu għaliex immux għax Alla ta' min jaf daħ. Jekk Alla daqsu ħadd ma jafni, laqas jien stess ma naf li nnifsi bħal ma jafni Alla. Mhux hekk jiena l-passat ninsa ħafna minnu l-preżent ukoll. U l-futur ma naf xejn, Alla jaf kollox. Men Alla jaf x'inhu l-aħjar għalija, Alla jaf iżjed minni x'inhu l-iktar taġġiet għalija. Jekk Alla daqsu ħadd ma jafni u daqsu ħadd ma jħobbni, mena dak li irrid Alla għalija huwa l-ikbar ġid tiegħi. U x'hekk, nemmnuha din jew le Ġesuti. Jalla nemmnuha u jkollna hekk il-kuraġġ u l-qawwa u determinazzjoni
li b'fidi sħiħa u fiduċja f'Alla ngħidulu kif kien jgħid San George Preka. Nerġa' nfakkarilkom u nħeġġixkom ngħiduha sekwejt, mod speċjali f'dawn il-ġranet ta' qabel il-miliet. Mulej dak li inti trejt jien irrejt u dak li inti ma trejtx jien ma rrejtx. Kjoġobkom inqumu bil-wieqfa. Il-Mulej Ġesu u l-ar imnissel minn David biex iġib il-ġustizzja u s-sliem fuq l-art. Ferħanejn għax il-midja tiegħu fil-qrejb nitolbu lill-Alla l-Missier li bagħat lill-Ibnu biex isalvana u ngħidulu ejja Mulej Ġesu. Flimkien? Int li għarraft isem ibnek lil Giuseppe, ir-raġel ġust, kabbar il-fidi tal-poplu nisrani fil-qawwa tiegħek bħala Salvatur nitolbu. Int li tisma' il-krejb tal-maħqurin tiegħek, għamel ġustizzja ma' minnu mżeblaħ jew qiegħed isofri nitolbu. Int li ridt li Giuseppe jilqa' lill-ibnek Ġesu u lill-Ommu Marija bil-fidi, għejn il-ġenituri jilqgħu kull ħajja ġdida bħala don tiegħek li ġġib magħha barka u ferħ nitolbu. Int Alla magħna għenna ngħixu bil-fedeltà fid-dawl taż-żjara tiegħek nitolbu. Illum il-ħamis, kull nhar ta' ħamis niftakru ngħidulu grazzi speċjali għall-Ewkaristija lil Ġesu u nitolbu għal dusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi u tal-missjonarji, għal vokazzjonijiet għal dawk it-tfal u żgħażagħ li l-Mulej qed isejħilhom għal ħajja saċerdotali jew reliġjuża jew missjonarja u nitolbu għal familji għax l-ewwel qabel kollox il-vokazzjoni tinżera fil-familja biex il-familji ta' bilħaq f'nofshom ikun hemm Ġesu u Marija u Giuseppe, il-familja ta' Nazaret. Ħa nitolbu wkoll għal ħutna l-anzjani, il-morda, l-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Nitolbu wkoll għal dawk li forsi ħadu xi aħbar medika xi ftit diffiċli dan l-aħħar biex ma jaqtgħux qalbhom u jafdaw f'Alla jintelqu f'idejn Alla. Jagħmlu dak kollu li jistgħu medikament possibbli ma fl-istess ħin imbagħad jgħidu l-Mulej f'idejk nerħi ruħi nintelaq f'idejk. Nitolbu għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa niftakar jien eżis ħuti. Hawn min iż-żmien tal-milied ikun żmien diffiċli ħafna għalih. L-iktar persuni li jħossuhom waħedhom. Nitolbu ħafna għalihom u eżis ħuti huwa dover tagħna bħala nsara li ma nħallu l-ħadd iħossu waħdu. U din il-problema tirbaħ l-imħabba. Iva aħna għandna d-dover sagrosant quddiem Alla li fuq hekk qed jiġġudikana li nwasslu l-imħabba tiegħu lil xulxejn u ma nħallu l-ħadd esklus mill-imħabba t'Alla. Ħanieqfu ftit fiskiet u lil Mulej nofrulu it-talba personali tagħna. Mulej Alla, inti s-sejt u l-mexxej tagħna, il-poplu tiegħek ejja biex tifdina bil-qawwa tal-umanità qaddisa ta' ibnek li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt konna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dili jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni Mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħidi.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fġieħ ismek mulej se noffrulek is-sagrifiċċju biex naqilgħu il-grazzja tiegħek u jkun jistħu inna sem fil-ħajja bla tmiem ta' ibnek li miet biex ħeles lilna mill-mewt, Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Missier Qaddejs, aħna nfaħruk, imberkuk u nagħtuk ġieħ għal misteru tal-Verġni Om. Mill-għadu l-qadim ġiet il-waqa tagħna, mill-ġuf bla mittiefes ta' Bint Sion nibed dak li jitmana bil-ħobs tal-anġli u s-sawbu fuq in-nisel kollu tal-bnedmejn is-salvazzjoni u s-sliem. Il-grazzja li sarqitilna Eva ġiet mogħtija lura lilna permezz ta' Marija, fija om tal-bnedmin kollha, il-maternità mifdija bid-dnub u l-mewt tinfetaħ għal grazzja tal-ħajja ġdida. Fejn kotrot il-ħtija, kotrot fuq li kotrot il-ħniena, fi Kristu l-feddej tagħna. Aħna u nistennew bil-ħerqa il-miġja tiegħu faqda mal-anġli u l-qaddisejn intennu bla eda l-innu tal-glorja tiegħek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna tas-smawiet. Qaddejs tas-sewint mulej, jent lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobż raddi l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' raddi l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ruħ oħtna Margaret Mallija. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Om Alla u Om tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli
والقديسين كلها li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejja issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi salnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Alla. Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek neħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni. Dem ta' Kristu jħarisni.
ħajdi fuqna l-fedder, nistemħu ħan jistennew bit-tama, nitennew fil-jum tal-mulej. Fuqna l-fedder, nistemħu ħan jistennew bit-tama, nitennew fil-jum tal-mulej. Kieġobkom nsibu l-karta tat-talba ta' wara tqarbin u ngħiduha flimkien. Nqumu bil-wieqfa. Ejja fostna mulej u ibqa' magħna, waqqaf fostna t-tinda tiegħek. Qed nistennewk bil-ħerqa għax għandna bżonnok sħiħ. Ejja u ġib miegħek il-farrax lill-morda tagħna, il-maħfra lil dawk li draw fil-vizzju, id-dawl lil dawk li tilfu t-triq. Ejja mulej għax bridna u intilaqna, it-tama tagħna ntfiet, il-ġustizzja tagħna tħamġet. M'għadniex nafu nistennew, insejna l-koll il-kuluri tal-paċi, tlifna l-gost u l-ħajra tas-sabiħ. Fakkarna l-darb'oħra li aħna l-koll l-aħwa u li maħbuba tal-missier. Ejja mulej Ġesu, nitolbu. Naħsbu mulej fuq it-tieba tiegħek f'nofs it-tempju tiegħek biex nitħejjew kif jixraq għal-festa solenni li ġejja tal-feddej tagħna Ġesu Kristu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħanejdu 3 Ave Marijiet ġieħ 3 ijiem lil ġisem Tomna Marija dan fil-qabar, eżħutu nofruhom għal dawk ħutna li jsibu żmien il-milied diffiċli, forsi jħossuhom iktar waħedhom. Nitolbu ħafna għalihom, però mhux biss nitolbu għalihom, ejjew nkunu aħna li nħobbu lil xulxejn, nagħtu l-attenzjoni li forsi min jgħix waħdu jew min iħossu waħdu. L-imħabba tagħna lejn xulxin hija sinjal li Ġesu jkun twieled f'qalbna u nistgħu aħna inwelduh fil-qalb ta' ħutna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħaristek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.